Botta u risposta se jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Għandana l-għabel għajtikom merħba u jisalmilkom u flimkien nibdew programm ieħor mis-sensiela Botta u risposta 22 wieħed għal dan l-istaġun. Illejla se nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni li għandna fil-erba' kampjonati lokali u għal dan il-lejla miegħi fuq il-panel għandna tliet uċuħ li nistgħu ngħidu hekk żgur mhux forsi huma familjari ma dak kollu li qed jiġri fil-xena tal-futbol lokali. Għanna fil-fatt il-Martin Attart, magħruf ukoll bħala il-Meme li huwa l-speaker tal-Stadium Nazzjonali, għanna coach u opinjonista li huwa Gotthard Conti u wkoll għandna l-ġurnalist tal-Match Center tal-Malta Football Association Renato Vella li nixtieq ġew nista' nirringrazzja tal-li l-lejla oġobhom jingħaqdu magħna. Passoltu nfakkarkom li kull min irid jintervjeni fil-dan il-programm, forsi jrid tisqassi xi domanda l wieħed mill-mistednin tagħna għandu xi kumment xi jgħaddi fuq dak kollu qed niddiskutu llejla. Jista' jagħmel dan billi ħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni illi għandna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Barra minn hekk ukoll il-lejla ser nkunu qed inżommukom aġġornati fuq id-diversi avvenimenti sportivi illi ser ikollna għaddejjin fil-lejla għandna il-ftuħ tal-Premier League Darts ġewwa Belfast fejn s'issa għandna diġà żewġ riżultati mill-kwarti tal-finali. Dimitri Van den Berg jirbaħ 6-3 kontra Johnny Clayton u Michael Van Gerwen jirbaħ bl-istess skor kontra Michael Smith. Voldir l-ewwel semifinali eventwalment se tkun dik bejn Van den Berg u Van Gerwen fil-waqt li għada kemm bdiet il-logħba mill-Koppa Italja bejn Juventus u Lazio. Għal din il-logħba suppost ser ikollna lil Mark Xkembri illi ser ikun qed jibgħat li aġġornamenti illi ser ikun qed ngħaddilkom matul il-kors ta' dan il-programm. Niġu issa biex niftħu id-diskussjoni tagħna għal-lejla u nibdew billi nagħtu ħarsa lejn il-kampjonat BOV Premier. Għaldaqstant, l-ewwel ħaġa li se nagħmlu se ntukom il-klassifika tal-kampjonat BOV Premier il bħalissa qiegħda taqra kif ġej. Hamrun Spartans 46, Gżira United 35, Birkirkara 34, Hibernians 30, Mosta 29, Balzan 27, Florjana 26, Valletta u Gudja United 24, Sirens 19, Marsa Xlok 15, Zabbuċ Rangers 10, Santa Lucia 8 u Pieta Hotspurs 5 punti. Nixtieq nibda billi l-ewwel nett nerġa' nsellem u nirringrazzja lill-panel tal-lejla talli oġobkom tingħaqdu magħna, xtaqt li nieħu xi ftit kummenti ġenerali minn għandkom fuq l-andament ta' dan il-kampjonat s'issa qabel ma wkoll nitlu f'diversi temi li għandna ippreparati għalikom. Jekk jogħġobkom. Martin, tibdint? Mela, mingħajr ħafna sorpriżi fl-opinjoni tiegħi, ġifieri għandna l-leaders Ħamrun li qegħdin quddiem, ġifieri urew is-saħħa tagħhom mill-bidu tal-istaġun urew fl-Ewropa. U mbagħad kellna taqtija ġenerali għal postijiet ta' wara li għadha fis-seħħ bħalissa, ġifieri hemmhekk hemm naqra aktar bilanċ għalkemm il-klassifika qiegħda tinqasam naqra dan l-aħħar ġifieri inqatgħu ftit. Bħala diżappunt għalija l-Florjana emmint li ħajkomplu jibnu fuq is-sena l-oħra, ġifieri kellhom staġun tajjeb ħafna. Il-Hibs għandhom tim tajjeb u l-Gżira wkoll ġifieri nafu li qegħdin hemm. Gotthard, forsi tista' tidħol. Iva, naħseb jiena kif qallek tajjeb Martin bla sorpriża xejn Ħamrun qegħdin hemmhekk bdew juru s-saħħa tagħhom fl-Ewropa, ġifieri bnew tim tajjeb illi waslu sa fejn waslu fl-Ewropa, ġifieri mingħajr sorpriża xejn.
Hemm U taqtija. minnaħa l-oħra Mela, Martin, jett maħna? Yes, Iva, Għax jider l-inqtajt, għalek daħħalt il-gota. Right, le, ġili għal dal-ħinijiet ikolli naqra disconnections, pero ġi suppost issa. Ma nafx tala inti qabel ma nerġa' ndaħħal Le, jena li kont jgħat najt bħala sorpriza fil-pozittiv, Birkirkara li hija ma kienux mistennija li ħajkunu għat jitqatlu għat post. Niftakar li kellhom pre-season vera ħażin, ġifieri daw tilfu-l-lot kollha bil-kemm skurjaw ballun. Però għalija Birkirkara mbagħad min-naħa l-oħra għandhom wieħed mill-aqwa coaches fil-futbol Malti, ġifieri li dejjem mexxa l-timijiet tiegħu il qudiem, ġifieri qed nitkellem għal Tedesco. Il-bqija hemm ħafna bilanċ, min għandu l-aħjar barranin at this point minn l-iktar barranin li jkunu tajbin fil-logħba jirbaħ il-logħba, ġifieri għandek bejn anke ġieli jkun hemm naqra sorpriżi, ġifieri kull logħba fiha l-istorja, diffiċli tkollok tim li huwa favorit minn bejn meta jilagħbu t-timijiet ta' nofs klassifika fl-opinjoni tiegħi. Gotthard. Kif kont qed ngħid fimni, ħamrun mingħajr sorpriżi xi qegħdin hemm fuq fimni. Bdew tajjeb kellhom bidu fl-Ewropa tajjeb, ħafna ramaw tim tajjeb biex jimxu fl-Ewropa, ovvjament jirrifletti fil-kampjonat, għax ċek tibni tim tajjeb fil-bidu. Il-kampjonat kważi ħajt iġribih kif ġew sissa ġifieri mis-sorpriża. Mbagħad hemm xlied ovvjament għall-Ewropa, Gżira, Birkirkara, Hibs sissa huma favoriti però bejn Valletta li għandhom 24 punt sa Hibernians kull hemm 6 punti, jiġifieri strictly speaking Mosta, Balzan, Floriana u anke Gudja u għadna Valletta hemm għadhom jiġifieri ġlied għada tajba għal kulħadd. Fin-naħa isfel hemm daqsxejn taqtija bejn tliet timijiet fim nistgħu ngħidu bejn Pietà, Santa Lucia u Żebbuġ, għalkemm Żebbuġ ħadu rebħa tajba illi tagħhom daqsxejn iktar nifs, però ovvjament din it-telqa sal-aħħar. Bħala diżappunt jien naħseb li Floriana stennejna nara iktar minn għandhom għax is-sena l-oħra kienu aħjar, kienu bdew jibnu mis-sena l-oħra biex ovvjament dis-sena jkunu aħjar, però għax raġuni oħra l-inkonsistenza tagħhom hija dik li kull logħba qed ikunu inkonsistenti, għandhom naħseb problema fl-attakk u ovvjament mhux qegħdin jieħdu riżultati mixtieqa. Forsi ma naqbilx ma' Martin Birkirkara. Birkirkara on the paper għandhom tim tajjeb u għandhom Maltin tajbin ħafna ġifieri mingħajr ma semmi ismijiet, għandhom barranin għadsettawhom ukoll, forsi vera bdew ħażin fil-bidu fil-pre-season, però għandhom barranin jekk wieħed jara kollha validissimi, baqgħu saħħu l-iskwadra, baqgħu jemnu biex bla-dubju jitlu fl-Ewropa, għax ovvjament importantissimu għalihom biex jitlu fl-Ewropa u naħseb jiena Birkirkara u Gżira jiġġieldu għat-tieni post. Hibernians ukoll huma daqsxejn ta' problema għax ovvjament wara l-lig ta' sena wieħed kien jixtieq naqra jistenna daqsxejn aħjar minnhom, però kif dejjem ngħid jiena speċjalment fil-futbol tagħna biex ma ħarsux lejn futbol professjonali meta tieħu l-lig titbiddel xi ħaġa x'inkella ovvjament ħafna mill-players speċi jieħdu for granted ma tibqax dik l-aċċ u dik il-grinta u dik id-determinazzjoni neċessarja u kif kien ġara l-Ħamrun reċentament meta ħadu l-lig sentejn ilu oħra mattew u hekk ġara Hibernians. Ġifieri minn dak il-lat naħseb li Hibernians iridu jerġgħu jagħmlu daqsxejn reshuffle. Renato. L-ħagġa grazzi tal-istedina Antonello, nsellem l-sħab il-Martin u anka l-Goddard li nintaqgħu kemm darba l-ground. Ma tantx ħallew li xnejt, ġifieri, ħadu li kważi kollox. Li nista' ngħid li f'programmi ħolli kont stedintni konna qed ngħidu l-Gudja kienu sorpriża. U konna qed ngħidu ġifieri għedna kien hemm il-goalkeeper tagħhom Glenn Zammit kien qed jitkellem u kienu dak iż-żmien kienu fil-raba post konna qed ngħidu isma' dawn għandhom ċans jagħmlu għall-Ewropa. Meta konna qegħdin nitkellmu konna qegħdin ngħidu li ifhimni telfa l-ewwel hemm qed niżlek s'isfel. Infatti kif qal Goddard tajjeb il-Gudja tin fid-9 post. Imma bejn id-9 post u l-Hibernians kun hemm 6 punti. 6 punti għatfadalt minn logħbiet oħra. Jum 24 punt. Jiġifieri it-taqtija għal-raba post li tista' tkun importanti tista' ma tkunx
Għax dejjem qed ngħidu aħna li l-ewwel tliet huma ċerti li ħajklu fl-Ewropa, raba wieħed jekk tintrebaħ it-trofi minn tim ieħor ħajgħaddiew jekk jirbħu ħamru gżira jew Birkirkara u mbagħad jidħol ir-raba post. Jiġifieri din hija naqra għadha naqra jigsaw puzzle kbira. Anke fuq naħa t'isfel kemm kont qal li żebbut Sant'Luċija Pjetà. Inejt anke Marsa Xlokk hemm differenza 5 punti. Għal-weekend hemm żabbuċ Marsa Xlokk, ġifieri jekk żabbuċ jirbħu. Għandek il-Guġa u l-ħibs. Għandek il-Guġa u l-ħibs ukoll. Eżatt. Ġifieri jekk jirbħu l-Guġa jiġu 3 punti taħt il-ħibs. Il-ħibs ma' ħal-Balzani, missom xorta ma' konfronti. Ħal-Balzan? Fimni, ħal-Balzan u ħaladin għamma b-27 punti ġifieri ħajrbħu ħal-Balzan ħajġu b-30 punt ħajġu raba. Jekk jirbħu l-Mosta ħajġu 32. Ġifieri ħajabżuhom l-ħibs. Ġifieri di taqtija hija interessantissima. Disappunt jiena lija dis-sena huma Valletta u Sorjana ġifieri, ovvjament. Sfortunatament nista' ngħid li forsi l-ħibs forsi nitkellmu żittart fuqhom, naħseb kellhom l-isfortuna li kellhom il-coach Sanderra telaq u l-ħaq Pisanu. Jiena għalija Pisanu. Żjattart però Renato. Ija. Nitkellmu żittart mhux problem, ma sab. Nixtaq forsi nelabora naqra huwa il-fatt li qed tgħid Valletta kienu diżappunt meta tqis li Valletta isom għaddejjin minn proċess ta' tiġdid. Iva, kuħatek, bil-Furjana li ma kienx għaddej minn tiġdid, ma disappunt, per eżempju, jina li janka ħal-Balzan, per eżempju, ġilhom jarmaw ħal-Balzan dim jridu jħaddu li kima qatt ma jaslu. Ġifieri, fis-sensi sajrins qegħdin f'nofs il-klassifika, l-sfortuna wkoll kienu Sant'Luċija tgħid fi sfortuna. Daw suppost kienu ħajlabu fil-Challenge League. Mela inti sal-ewwel ta' Lulju, spera li smajt ġifieri li inbidel regolament, sal-ewwel ta' Lulju daw kienu ħajlabu fil-Challenge League. Fit-2 ta' Lulju daw l-MFA ddeċidiet li daw jerġgħu jitilgħu Premier. Mela inti naħajt il-plejers kollha, il-barranin għax inti fil-Challenge League biex tikollok daqs kemm għandek fil-Premier League jilagħbu. Allura għaddew minn dik it-tranzizzjoni qawwija. Infatti qed tirrifletti fil-klassifika tagħhom. Qed għandhom 8 punti. Jiġifieri qegħdin viċin li ħajġu relegati. Anzi, jien ħankun onest, jiena Sant'Luċija kif għattajjeb inti dak il-proċess li ġara fis-sajf għalija vera diffiċli tilab staġun premja, ġifieri sa ċertu punt li għadhom qed jiġġieldu biex ma jaqgħux u rnexxielhom jinvestu f'wieħed ukoll coach bravissimu. ħaqqhom proset fl-opinjoni tiegħi. Ħaqqhom prosetivu ma kienu żventurati jew fortunati jew tara kif toħodhom mill-lenti li inti hija ħażda lik fil-ħadd tilab fil-Challenge League armajt ta' Challenge League u meta inti mbaġġejt daqqa waħda ssib ruħha Premier u transfer market ma tantx issibu mbagħad. Speċjalment il-lokal, il-lokal ikunu ġiġa settiljaw ġabdew pre-season minn kważi ġimgħatej qabel tlieta biex tikkompeti. Sant'Luċija jiena li sorpriża wkoll. Kienet taħażabbuċa li jiena li kien l-unika tim li rebaħ l ħamrun, veru labu half time u half time. Ġifieri, ma kienet sorpriża ġifieri, anke taw erba' l-ħamrun, ġifieri mhux sempliċement rebħu wieħed b'xejn bil-kombinazzjoni jew xi penalti jew xi il-kombinazzjoni, ġifieri żabbuċ. Qegħdin hemmhekk ukoll, Marsa Xlokk ukoll għamlu ħafna tibdil, imma jidher li t-tibdil li għamlu xorta għadhom naqra fi kriżi li 5 punti hemm. Kif qed ngħidu tfadal 24 punt x'intlabu ġifieri. Imma jiena kien hemm min jikkritika ħda li għax b'14 min jirkien b'8, irdu b'10, b'12 għalija laqatni b'14 u ġobni opinjoni tiegħi, kellim issa biex l-opinjoni ta' ħadd ma b'14 sorta baqa' il-pika. Infatti għedna sa' post kollha jistgħu jitlu fl-Ewropa. U bdejna t-tieni round sawis. Infatti fuq dak se jkun l-argument li mis-snin nitratta
Miak Renato, mela għanna l-Hamrun Spartans li pratikament għandhom 11 punt vantaġġ u nistaw ngħidu hekk resqin lejn kampjonat ieħor. Biss warahom għandna battalja tajba għall-Ewropa fejn ngħidu s'issa għandek il-Gżira b'35, Birkirkar 34, il-Hibs b'30, Mosta 29 u potenzjalment jistgħu jidħlu wkoll Balzan 27, Balzan, Floriana, Valletta u Gugja. Ngħidu nifqu hemm issa. Għatejt għal-Gugja. Li din il-ġlida l-Ewropa tista' tqajjem interess fid-dawl tad-dominju ħamrunis li hemm fil-kampjonat s'issa. Kull logħba fiha l-interess tagħha, ovvjament, kull tim kif għedna jispiċċa għall-inqas fir-raba' post. Issa, ikkun diżastru smajt jiġifieri kommenti mingħand il-Kumitat tal-Hibs, għallek li jekk il-Hibs ma jitlux l-Ewropa jkun diżastru enormi. Right? Issa, minnaħa l-oħra, jekk għandek il-Mosta, Balzan u Gugja, jekk jirnexxielhom daw jagħmlu għalihom mhux tal-li ma jkunx diżastru tal-li jkun għamlu suċċess. Nippretendi jiena li kemm l-Gżira u kemm Birkirkara komplu għaddejjin mir-ritmu li għaddejjin, speċjalment il-Gżira, li għamlu kambjamenti kbar. Il-President tal-Gżira xallhom paċ għamel kambjamenti kbar u ġab players, u għadin jiffunzjonaw. Imma kif qed ngħidu, ħalaq tagħhom il-ħamlu, matematikament għadhom mhux champions, imma xorta l-indikazzjoni ta' 11 punt huwa kbir u kif qed jilagħbu. Imma bej it-tieni post u tibqa' nieżel dawn kollha issa ħajġu konfronti diretti ukoll u inti titirbaħ il-logħbi tiegħek, mhux toqgħod tistenna li ħadd ieħor jitlef. Jiena dejjem hekk hemm inti, jiġifieri l-ewwel jirbaħ it-tim. Mbagħad tistenna li jitlef ħadd ieħor. Jiġifieri il-Hibs tilfu mal-Belt pereżempju, kellhom kaxkira mal-Belt. Ekku. Jiġifieri dik smithom ħafna, l-aħħar logħba l-bieraħ kontra Sajris kienu f'ċertu momenti kienu 3-1 minn fuq. Oġġa 3-3, jiġifieri tilfu ġiex punti kullhom il-Belt. Qed nitkellmu li għandhom 26 punt. All right, ma kienx ħajtilgħu ħafna fil-klassifika ma ġiex punti mitlufa, jienu. Dak u d-disappunt li qed ngħid tal-Belt jiena, jiġifieri daw il-logħbiet li anke mal-Pjatar biċċew fid-dro. Jiġifieri kien hemm logħbiet ukoll anke il-kwestjoni kienet għalet naqgħod kwestjoni bej ħamrun l-Pjatar. L-rħu ħamrun tnejn wieħed fl-aħħar bil-penalty. Jgħidu li ma kienx penalty u kellhomx penalty huma. Jiġifieri il-ħamrun għalkemm qegħdin fuq net, l-iktar ġistimi li tawhom battikat huma ħażebux il-Pjatar. Għarajt, l-ħrajt tawhom logħba, mhux ngħid ma tawhomx logħba ma. Il-logħba kienet il-logħba huwa miftuħ, jiġifieri aktar ħażebux tgħid rebħu lill-ħamrun. Qed pretendi li jibħu l-Santa Luċija lill-Pjatar u l-Marsar Stok, jiġifieri għalhekk kedna dak il-5 punti jkunu viċini ħafna għax it-tielet post u mbagħad jitilab ma' tielet post li ħajġi fiċ-challenge league. Top 6 biex niftehmu. Eżatt. Fejn hemmhekk hemm ġlied oħra ħan iddiskutu fit-tieni li fit-tieni u fit-tielet parti tal-programm. Gotthard, xtaqt niftaħ kapitlu fuq Hibernians illi fil-fema tiegħi din is-sena qed ikunu tajbin ma' timijiet inqas ikkwotati minnhom. Biss fejn tħlu sfidi diretti, dawn għadhom ma rebħux konfront wieħed. Taqbel miegħi jekk ngħidlek li s'issa il-coach Andrea Pisanu naqas milli jilħaq ċertu aspettattivi, jew temmel li din is-sena kien hemm nuqqas ta' rendiment minn ċertu players. Fimni kif għadna qabel il-Hibs inħakmu wkoll minn inkonsistenzi kbar ukoll bħal ħafna timijiet ukoll kif qegħdin tgħidu intom mhux il-Hibs biss, però mill-Hibs sa Valletta l-ebda tim ma kien konsistenti kif qegħdin naraw. Valletta fil-li terbaħ erba' b'xejn mal-Hibs u mbagħad tiġi draw mal-Pjatar jew nkella ma Sajris inkonsistenta kbira u anke l-Gżira għalkemm qegħdin hemmhekk, fimni, xorta ħafna logħbiet
l-istess tilfuhom kellhom iċ-ċans fil-bidu jżommu l-pass ma' Hamrun, però ma żammewx. Issa Hibernians kif qatt qabel jiena dejjem ngħid mill-esperjenza tiegħi illi meta terbaħ lik qed nitkellmu Malta, aħna mhux kif qatt qabel mhux naraw likijiet professjonali eċetera eċetera. Però meta terbaħ lik inti tal-menu tbiddel dak il-2, 3, 4 players biex ikun hemm dejjem motivazzjoni ġdida. Jekk ma tagħmilx hekk, sfortunatament jinħolqu ċerta comfort zones bejn il-players. U jkun hemm daqsxejn kif qed tgħid intu wkoll Antonello rilassament illi ma tagħmilx tajjeb għat-tim. U da mhux issa rajnija, da rajnija kemm il-darba ġifieri jiena direttament għaddejt minnhom dawn l-affarijiet ġifieri wkoll huwa diffiċli li inti terbaħ lik u terġa' żżomm l-istess tim kollu kemm u terbaħ ieħor, mhux impossibbli ovvjament, però huwa diffiċli. U naħseb jiena l-ħibs li l-ħibs għaddej minn dawn l-affarijiet li qed ngħid. Ħafna mill-players qishom ma baqalhomx dik il-motivazzjoni, m'hemmx dik il-grinta, tajjeb u qed jiġri li jiġri. Issa ovvjament semmejt lill-coach. Il-coach huwa dak il-persuna, dak il-bniedem illi jrid jipprova jibqa' jinstiga dik il-motivazzjoni, dik il-ħeġġa, dik il-grinta li suppost. Però ovvjament kollox imur katina u il-players jgħidu jaħdmu mal-coach u l-coach jgħidu jaħdem mal-players. Però kif dejjem ngħidu mbagħad fl-aħħar mill-aħħar il-players jitlu fil-ground, il-players jridu juru u jxamru l-kmien biex ovvjament huma l-okkażjoni u naħseb jiena ftit l-op li rajt tal-ħibs ma kien hemmx dik il-ħeġġa. Bdejna mill-bidu tal-istaġun meta rajthom l-ewwel darba kienu tilfu 4-0 mal-Hamrun, il-Hamrun kważi ġibuhom fixxa ġifieri 4 tidwira u hemmhekk mal-ewwel qatt hemmhekk il-ħibs dis-sena mhumiex ħajkunu ħibs is-sena l-oħra. Battew ġifieri fis-sens mentali kif qed ngħid ġifieri. U ovvjament kelli raġun għax baqgħu inkonsistenti kif qatt inti Antonello mal-kbar kważi m'għamlu xejn ma rebħux konfronti diretti. Ma żgħar speċi ta' jilagħbu l-logħba, all right, imma hija kif qatt l-inkonsistenza tanna minnaħa tal-ħibs hija tremenda. Grazzi. Ma bħala coach, Kotar, tista' titkellem iżjed milli nitkellem jiena, jien m'iniex coach jiġifieri, imma il-kambjament li għamlu bejn Sanderra u kellu il-nukleu u kienu qed jilagħbu għamlu ċertu żmien jilagħbu tattika. Piżanu, jiena Piżanu nafu naqra żgħira, nafu coach tajjeb, jiġifieri tista' tkun dik il-ħasda forsi biddel tattika u il-players li rritu ma kellux issa forsi. Hija mela le. Għax aħna fuq 4 xhur qed nitkellmu. Żgur. 4 xhur 5. Ekku. Ma nafx hekk hemmx mirakli, ma nafx hekk hemmx mirakli l-coaches jiġifieri, imma ħadd ikun irid il-nuklu tiegħu. Ovvjament kif wieħed jara wkoll għal min isegwi it-tattika għal żgur għax qabel il-ħibs ma' Sanderra kienu jilagħbu dejjem formazzjoni ta' 3-5-2, kważi ma bidlu qatt. Tajjeb u l-filosofija tagħhom kienet purament they contain u mbagħad they commit ġifieri 100%. Ma tantx ħallu spazju dejjem jippruvaw ikunu ġixxiplinati u semmek ħadmet. Ġi dal-coach ifimni diffiċli tgħid eżatt imbagħad għax jiena m'iniex qiegħed ġewwa tkun xi ħadd intern biex tara dressing room kif inhi, il-players maqudin mal-coach, il-coach. Fatt, statistika li nista' ngħid huwa li Hibernians għandhom it-tmien l-aħjar difiża fejn qalaw 20 gowl li huma konsiderati. Prattikament il-filosofija ta' dan il-coach ukoll coach Taljanu ukoll coach konservattiv. Però kif qegħdin ngħidu ma tkunx taf xemm internament li naf żgur illi nista' nitkellem jien għax rajt illi fil-pitch il-players mhux qegħdin jirrendu, il-players mhux qegħdin ikunu mhux m'hemmx dik il-ħeġġa li kien hemm is-sena l-oħra. Nista' ngħid dik tidher fatwalment u tidher ovvja fil-pitch għax ħadd ma jista' jixħad hija fatt u kif qatt qabel tikkonferma jekk tara il-Hibernians jilagħbu din is-sena u l-Hibernians tas-sena l-oħra hemm differenza kbira. Biex inżid it-timing li rreżenja Sanderra kien naqra antipatku wkoll, ġifieri, meta inti kumitat kien minn għalih tal-ħibs li ħajamlu season ieħor b'Sanderra da ġitu din l-opportunità li ma setax jitlef ma Lazio Primavera jekk m'iniex sejjer żball u kellhom iħalluh ġifieri
U mhux faċli again, kif qal Gotardi, hija kwistjoni ta' motivazzjoni. Inti meta tirbaħ il-lig, tittara x'tagħmel biex terġa' timmotiva biex Ekku. tawwal il-datijaku. Ma kien hemm tim ieħor ukoll iġralu, bħalissi qed naqgħu mhux ħażin, kien hemm il-Gudja kollu illi bidlu l-coach. Jo kollu, vera. Inċerta li forsi. Pero eżatt qabel kif ħajibdew tal-Ewropa jekk mhux sejjer żball, ġifieri kienu diġà Ġara bola walla ta' Champions League kontra Shamrock fil-fatt meta saret Ma ġithomx daqshekk ħażina l-Gudja. Ma ġithomx daqshekk ħażina l-Gudja billi bidlu l-coach, ġifieri. Qegħdin kif qegħdin, ma kont nistennew il-klassifika minn għandhom. Anka l-beltu bidlu l-coach, ġifieri. Le ma kienu jafu mit-sajf. ta' Gudja u Valletta Hibernians kienu mistennija ikunu fost l-sfidanti għarrab tal-kampjonat jerġgħu dis-sena. Hibernians dejjem ikunu hemmhekk biex jirfu l-kampjonat. Infatti, ngħidlek wieħed tal-kumitat ġo programm televiżiv qal li ikun diżappunt kbir u diżastru totali jekk ma jitlux l-Ewropa, mhux ma jekux il-lig. Now, top 3 jirdu jiġu, issa biex tiġi top 3, ma tistax tibqa' titlef. Konfronti diretti. Ifimni, l-istanejt tattikament, kif għadna qabel, s-sanra kienu iktar difensivi, il-ħibs kienu jilabu 3-5-2, il-filosofija kienet dik. Din is-sena forsi bidlu xi ftit qegħdin jilabu jisu daqqa bejn 4-4-2 daqqa 4-3-3, jisom ma qabdux sistema kontinua u dik ukoll tirrifletti wkoll fil-pitchu kollha li xanke ħafna players tarhom li mhux kultant ma jkunux komdi fil-pożizzjoni tagħhom għax forsi kienu draw stil ta' logħob ieħor, tattika ta' logħob oħra. U fil-pitch ukoll timduna li jisma' ċerta players mhumiex daqshekk komdi f'dik il-pożizzjoni għax il-Hibernians ukoll għandhom ħafna players li jisom kienu draw f'dik is-sistema, kienu ilhom jilabuha mhux is-sena ta' Sanderra biss. Insi Sanderra għamel minn is-sejjer żball 3 snin hemm u kważi dejjem l-istess sistema uża. Ovvjament peress li issa s-sistema dal-aħħar inqalbet jista' jkun ukoll li fattur ukoll li l-lob ħażvolt oħra. Nista' ngħidu li anke d-difiża bidlet ukoll u daħal Kollu. Għal Andrej kien hemm Ukoll. Ukoll il-back three aħna nafuhom tal-Hibernians kollha strong kollox. Imbagħad għandek ċertu players kollha jispiċċalhom il-kontratt ukoll. Infatti għalhekk qed niffer ukoll minn ma semmi Jake. Imma ġifieri fuq id-difiża għalhekk minn ma semmi ismijiet fattur li qed tgħid 100% ġifieri dik oħra u ġifieri bit-tliet central defenders għal tnejn illi forsi tagħmel differenza. Minnu għadu żgħir ukoll. Eżguru, għadu bidu. Għamil differenza bejn esperjenza ma' Malta u kollox. U dan, ġifieri dawn l-affarijiet li tarhom fil-logħba wkoll. Forsi tagħmel differenza. Nemmen il-tim irid jiġġelja, irid jissettja qabel ma jitlaq jiġri, lew irid jibda Jiena lekket il-coach titteħna ċans. Għamlu naqa' kambjament nista' fissaw f'Mejju li ġej. Jamlu kambjament sħiħ iżjed u anku jkun jaf iżjed il-players ikun jafu iktar xi jridu minn għandu meta nitkellmu fuq il-ħibs qed nitkellem in ġenerali wkoll ta' ġifieri ta'. Ġifieri anke ħabrun għandhom il-Branco nisebi ġifieri meta kien Mannadur ma kienx daqshekk tajjeb. Meta mar ħamrun spikka veru kellu l-players ġabu l-players ma beda mill-bidu. Kif beda mill-bidu, beda jmur tajjeb. Ta' titteħ ċans, ma tistax taqbad coach, titfu hemmhekk, sab il-players, ġiġa, hemmhekk, ibda minn hemmhekk, inti tista' titkellem iżemni, forsi inti titkellem. Le, 100%, kulħadd ikun qed ittempja. Però mbagħad having said that, jekk ninsemmu l-ħibs għandhom players li jisma' dawn huma players issa ta' ċerta esperjenza wkoll ta' ċerta livell li jisma' tattikament. Meta tibda tattikament suppost ikunu diġà ikunu jafu sistemi differenti, mhux sistema waħda biss, ġifieri mbagħad biex nerġa' mmur kontra laqgħat qabel mhux skuża laqqas għax dan isma' tilab hemmhekk. Suppost plejer tal-esperjenza, speċjalment fil-futbol tal-lum,
il-plejer ikun iktar plejer versatili minn qatt qabelu. Inti għandek it-training ukoll, u għandek it-training. Mhux hekk u mhux hekk. Training għalhekk isiru t-tattiċi, t-tattiki, u dan Imma m'hemmx li plejer isma' għax hemmhekk qed tilab l-ewwel darba jew hekk le xejn minn dan żmien suppost tattikament il-plejers huma aktar versatili. Ovvja. Tajjeb wis, mela, grazzi lill-Gota Renato Martin ta' din l-ewwel parti tal-programm qabel ma mmorru għall-blok ta' riklami, aġġornament minn ġewwa l-Premier League Darts li hemm bħalissa f'Belfast u Chris Dolby għamel debut memorabbli meta jirbaħ 6-3 kontra Peter Wright u issa javvanza għas-semifinali. Dolby 6 Wright 3. Immorru għal waqfa qasira ta' riklami, id-dibattitu ikompli wara dawn. Wisdom tal-fgura għal prodotti u servizzi ta' żbur. Żuru wkoll stabbiliment għall aħjar servizzi. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li ser tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura għal programm Botta u Risposta fejn issimmu għattini parti tal-programm li ħaniftħuha bil-intellaw il-premju abbinat ma' Kicks Boutique Gym u għet mill-sponsors tagħna fejn sejrin intellaw sħubija ta' xar ma' dana il-gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Għanna u koll il-rota li bija sintellaw żewġ ismijiet, l-ewwel li muħantellaw se jkun ir-rebbieħ u mbagħad se jintellaw ir-runner-up f'każ li dan ir-rebbieħ ma jaċċettax il-premju. Għandna fil-fatt xejn iktar minn 28 isem ġewwa dina l-urna illi issa nistgħu ndawru koll ir-rota biex naraw min ħajkun ir-rebbieħ tal-xahar membership ma' Kicks Boutique Gym.
għal dan ix-xahar. Mela, ir-rebbieħ huwa Alan Frendo. Alan Frendo jirbaħ il-voucher ta' xahar ġentilment offrut lilna minn Kicks Boutique Gym. Imma serin intellaw runner-up f'każ li Alan Frendo ma jaċċettax il-premju biex għal-inqas ikollna bniedem ieħor illi wkoll ikun isu r-riserva. Naraw naqgħu minn ser ikun ir-runner-up. Mela, ir-runner-up huwa Dirjun. Mela, biex niftehmu Alan Frendo huwa ir-rebbieħ tal-kompetizzjoni Kicks Boutique Gym għal dan ix-xahar lil Alan issa nikkuntattjaw aħna fit-tmiem dan il-programm jekk Alan ma jaċċettax il-premju ir-runner-up huwa Dirjun. Mela, lura għal dan id-dibattitu tal-lejla. Qabel xejn xi ftit kummenti mingħand il-semmija u segwaċi tagħna, Brady Buġejja jgħidilna proset tal-programm u nselli għal Meme u għal Renato. Għandi kursità Florjana kif se jadattaw il-barra il-ġodda tagħhom. Assissa kienu diżappunt. Tim bħal-belt naħseb li ħatkun jibsa biex jiġu mal-ewwel sitta. Nemmen li Gżira u Birkirkara għandhom biex jiġu t-tieni u t-tielet f'dan l-istadju. Għandna wkoll kumment mingħand Mark Xkembri fejn jgħidilna li l-ħibs ilhom żmien mingħajr numru 9. Mark Xkembri illi wkoll se jkun qed iżommna aġġornati f'każ ta' bdil fl-iskor fil-logħba Juventus Lazio mill-Koppa Italja. Bħalissa l-iskor għadu dan ta' xejn b'xejn. Fuq il-barra ta' Florjana ma nafx min irid iwieġeb lil Brady. Martin, fidejk? Jena għadni ma rajthomx jilagħbu, ġifieri ma tantx nista' nikkumment. Ovvjament barranin Malta jiġu jmorru u kif diġà għadt il-prestazzjoni tal-barranin f'kwalunkwe tim f'Malta tagħti favur il dak it-tim li jkun l-barranin tiegħu jkunu l-aqwa. Ovvjament nimmaġina d-diriġenti tal-Florjana għamlu l-homework tagħhom sew. Dawn neħħew il-ċolaċu ma ninsewx ġifieri. Reġistru ma' Birkirkara? Ma nafx saħħewx l-Birkirkara għax il-ċolaċu għandu kwalitajiet tajbin ħafna. Keki. U l-keki, ma dak fil-bidu ta' season jek mux tejjer zbal. Ija, ma Neħħew ukoll, ġifieri. Scorer tagħhom ukoll. Ġifieri u kien scorer prolifiku, tissem minn number 9 kien l-scorer prolifiku tal-Furjana sentej wara xulxin, ġifieri. U hemm Piper ukoll mhux se żbaljat ukoll. Piper hemm iktar f'nofs il-ground, eżatt, Iva, xorta tagħmel differenza. Ekku, peress li barranin għalissa il-fokus marem. Again, no, il-barranin Malta tittihom ċans, ġifieri mhix faċli tikkummenta li se nimmaġina li l-kumitati Malta għamlu l-homework tagħhom. Jekk ħanaddi kumment ġenerali fuq futbol Malti, nemmen li il-klabs neqsin ħafna minn scouting, meta tqis li l-barranin huma l-iktar parti essenzjali milli inti tibni t-tim. Ġifieri jien nemmen li biex iġġib barranin tajbin irid ikollok scouting tajjeb u tġib barranin accordingly. Ġifieri ma tantx nista' nikkummenta fuq individwi li għadni qatt ma nsertajthom jilagħbu, ħankun onest miegħek jiġifieri, imma nagħtu naqra iktar żmien jiena fejn jidħol barranin dik hija l-opinjoni tiegħi. Mhux scouting biss tikollok il-flus ukoll, Apparti dik dejja. Għalkemm jgħidu l-barrani jieħu inqasmu Malti xorta. Mela ġieli ssib barranin li ma jagħtux daqshekk flus u jkunu iktar sorpriża huma minn barranin iktar. Ejja nitkellmu bil-Malti. Il-biċċa kbira tal-barranin dak li jkunu jew għalqilhom il-kuntratt u ma sabux tim u qed jiġu hawnhekk għax bħalissa naħseb hawn nuqqas kbir ta' barranin jiġifieri, kull tim għandu nuqqas kbir. Iż-żabbuġ ġabu striker li għalija. Insertaw jieħdu. Kienu insertaw irnexxilhom iġibu attakkanta vera, ġifieri li da ma' żmien qabli jimxi m'għandix dubju biex hija plejer ta' vera. Nek nitkellmu żied fuq challenge ukoll kien hemm barranin li ġiġa ġejjin ħajbdew fil-Premier. Il-fatt jekk mhux tejjer żball żurri Hibs
ħadu plejer ta' Zurri. Infatti kont se ngħidha ħal-Bernis fil-fatt akkwistaw Tal-Marsa? Zurriq Florencio li skurja 14 gol fiċ-Challenge League. Imma ovvjament irridu naraw jekk hux l-attakkant li ħibs ilhom ifittxu u Florencio ukoll ikunx kapaċi Gotthard jagħmel din il-qabża. X'taħseb? Huwa mhux attakkan naħseb li jdu, ma xu Florenzo huwa aktar winger, ħafna aktar minn mal-linja huwa plejer tajjeb ħafna ġifieri validissimu, huwa plejer fast ġifieri juża ħafna veloċità u jikkonkludu wkoll ġifieri mhux taf xejn skorja dawk il-gols kollha, però forsi l-ħibs iktar xtaqu dak il-punta Kif kien tara bajn ċentrali eżatt li finixxi aktar minn ġol kaxxar għaliex forsi bħal da forsi jista' jkun jadattaw players oħrajn bħalu għax għandhom wingers tajbin u speċjalment li huma mhux daqshekk jilagħbu bil-wingers jista' jkun jadattaw ċirkostanzi oħra, però issa naraw issa forsi jidna forsi l-coach jisiblu sistema oħra forsi jidna li forsi kun jista' jidħol aktar fil-sistema tagħhom stessu. Minn fatta Floriana kif qegħdin tgħidu qabel Floriana fimni qudiem mhux Floriana biss naħseb kif qegħdin naraw kif qegħdin ngħidu ħibsu kollu ħafna timijiet oħrajn. Quddiem problema din is-sena speċjalment hemmx dak il-goal scorer li kapaċi jagħlaq il-lob qegħdin jikkrew ħafna lob, però m'hemmx il-players li qegħdin jikkonkludu ġifieri jilagħbu lob jaslu sal-kaxxa, però mbagħad anke l-aħħar logħba li kombinazzjonament tal-kummentantina kontra il-belt l-istess, fimni, kienu speċi steri li qudiem ma kienx hemm dak il-players li jiffinixxew l-azzjoni, għalkemm għandhom bħal Reid u Veselġi huma players utilissimi wkoll u jisibhom ħafna ġifieri mingħajr ma ovvjament immaqdalhom huma players tajbin ħafna, però still quddiem jonqoshom dak il-final touch li jagħmel differenza. Fuq wara għandhom barranin tajbin bħal il-Ħażni u Kallegari, ġifieri top players ħanejdu ġifieri kif qegħdin tgħidu l-ewwel għax kwistjoni ta' jsibu ma jsibux sabu ġiex players li huma validissimi dawn ta' Floriana. Fin-nofs ukoll, fin-nofs ifhimni, hemm players ukoll interessanti li kapaċi jmexxu, però jien naħseb illi il-Florjani ngħid mhux issa biss il-ħaġa li ddejjaqni fihom hija s-sistema li ilhom is-sena l-oħra dejjem l-istess sistema ta' 3-4-3 illi toħloq ħafna spazju fin-nofs. Għax in-nofs dejjem ikunu b'żewġ players, ma nistax nifhem il-coach ġie skjaf ta' sistema u dik naħseb jiena hija l-ħaġa li se teżisti għax xi kultant oħra tkun lejha għall-sistema tiegħek, imma meta tara l-sistema mhux qed taħdem u qed tkun inkonsistenti, tibdel. Ġifieri jiena inni ngħidha din bejn xi kultant anke pubblikament, jien naħseb li l-Furjana dak il-handicap li għandhom, dejjem bl-istess sistema, għandhom wingbacks tajbin, all right, għal sistema li huma importanti, anke passara kellhom il-Kaminzu li issa bidluh bitrillo, wingbacks tajbin ħafna, però in-nofs. Iwa mhux hekk. In-nofs, jekk titlef in-nofs, l-iktar tkun suscettibbli li titlef il-logħba u l-Florjana qed jitilfu ħafna mill-logħb in-nofs u jispiċċaw jitilfu l-logħba jew nkella ma jerbħux. Qed titlef l-irwol naturali ta' Jan Busuttil ukoll. Ukoll, plassek ukoll, u hemm ħafna. Kellem fuq l-affett ma tiqaf qatt, ġifieri aħna qegħdin just briefing ġifieri, ma dik li qatt inti Martin hija ovvja wkoll ġifieri. Jien naħseb ġektar ġislobit li kellhom jirbħu laqas u l-tentattiv kien l-waħda kontra Marsa Stock, li Marsa Stock biċċaw 9 min nies. U kellhom penalty ma skurjax ukoll il-Furjana. U l-aħħar logħba wkoll kontra l-Belt li għamlu sija u ftit minuti oħra għax Black Stadium u kollox kienu baxxa min nies il-Belt ukoll. Għalkemm kienu fuqhom ma kapitalizzawx. Ma kapitalizzawx, ma tgħidx kellhom dak l-attakk li tgħid ismu ċansijiet tad-deb, inti 11 kontra 10. 11 kontra 9. Kien hemm problema oħra illi da kważi sa 5 minuti baqgħu l-istess, baqgħu 3-4 wara. Tibdiliet. Tita fuq wara kontra attakkant u wieħed jew xejn. Jew xejn. Anke tibdiliet. Bidlu 4-3, imma tibdel mal-ewwel u mhux tħall 5 minuti. Imma l-bidla xorta l-bidli għamlu kif rajta jiena li baqgħu sorta jilagħbu bl-istess tattika. Xekku. Kienu friskil players biss. Abba dik fidej il-coach. Le.
li bil-forsi biex kommentati dawn l-affarijiet għax. Le, mhux hekk huma parti mill-logħba wkoll, għalhekk il-klassifika ma tikdibx kif ngħidu. Mela, ħalli issa nitkellmu fuq tim ieħor li s'issadna ma semmejniex ħafna. Martin, għadna nitkellmu fuq il-kampjonat Premier. It-tim ta' Mosta illi attwalment jinsabu fil-5 post. Għadna nibqu nqisu t-tim ta' Mario Muscat bħala sorpriża jew nistgħu nqisuhom bħala waħda mir-realtajiet kurrenti li għandna bħalissa fil-futbol lokali. Le, żgur li le. Il-Mosta ilhom ħafna konsistenti. U l-iktar raġuni, hemm tnej raġunijiet fl-opinjoni tiegħi, u waħda minnhom il-barranin li jġibu hemm konsistenza fihom u huma barranin kważi li dejjem huma komplementari mat-tim. U t-tieni u l-iktar raġuni interessanti u li fiha nista' ngħid proset lil Mosta hija jekk tħares lejn il-klassifika tal-miners sena wara sena il-Mosta dejjem hemm fuq. U l-miners u dawn il-miners dejjem jużaw. Ġifieri jiena nemmen jekk tara xi tip ta' statistika li m'għandix fidi, naħseb l-iktar tim li uża miners tiegħu fil-da huma l-Mosta. Ġifieri apparti minn hekk għandhom nursery tajba fejn jekk tqabbel ma' timijiet li qed jikkompetu ma' Mosta f'dak il-livell, ħafna mit-timijiet tal-Premier għandhom nursery batuta. Ġifieri bil-kemm għandhom tim tal-miners hemm ċertu timijiet, ġifieri dik ħattik garanzija speċjalment fuq il-bank u fl-iskwadra ġenerali. Apparti minn hekk Martin ippermetti li ftit għaliex daħlilna aġġornament minn ġewwa l-Allianz Stadium f'Turin, Juventus jiftħu l-iskor permezz ta' defensur Gelson Bremer. Juventus wieħed Lazio xejn. Grazzi lil Mark Schreber ukoll illi qiegħed iżommna ġġornati fuq dak kollu li qed jiġri ġewwa Turin bħalissa. Aħbar tajba li jien ma tagħmilx differenza. Ma Juventus nżommu. Għad nara differenza. Anyway, li kont qed ngħid fuq il-Mosta biex ma daw, jiena il-George, il-President nafu naf kemm hu kapaċi jipprova jaqqat it-tim u għandhom coach Mario Muscat li esperjenza ta' plejer għandu. Ġifieri naħseb ma nafx imma naħseb li bejn il-plejers ta' Mosta hemm laqda. Ġifieri dik kapaċi jkun fattur ukoll li jagħti lil Mosta garanzija ta' solidità fil-Premier League u kapaċi jiġġieldu biex jidħlu fl-Ewropa. Imma l-klassifika kif għatna qasira, ġifieri bħalma Gudja kienu hemm fuq u niżlu kapaċi jiġri l-istess għal Mosta, fim? Ġifieri jien dik l-opinjoni tiegħi, issa dawn huma r-rivali tagħna ħaniltaqgħu magħhom forsi s-sena d-dieħla. Imma għandi rispett lejn il-mod kif Mosta qed iżommu konsistenza. Naturalment infakru li l-kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak kollu qed niddiskutu lejla illi għandna sezzjoni tal-kummenti miftuħa għal daqstant nistidnukom biex tkomplu tintervjenu. Renato, kellek xi kumment fil-qosor? Iva, nixtieq nsejt x'ismu bħalissa ma naflek jom Farrugia l-assistant coach ukoll li ilu mal-Mosta, naħseb qed jagħmel xogħol tajjeb ukoll mal-Mosta flimkien ma' Mario Muscat, mhux Mario Muscat biss, li għandhom l-Mosta ma nafx iġibu ħafna plejers barranin. U jbidlu ħafna plejers barranin, infatti reġgħu bidlu ġis plejers li issa, reġgħu ġabu oħrajn. Neħaw il-Aċambonk, per eżempju, li hu plejer tajjeb għalija jimkien f'nofs il-ground. Telquh ma biddew ġabu plejer bil-forsa ħajkun aħjar minnu. Juri l-Mosta jdawru, qed nagħmlu pjaċir biż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ huma ħafna importanti li tihom ċans. Infatti xi darba nitkellmu fuq il-barranin li jridu jagħmluhom b'disa barranin. Fil-ground għalija ma treġġix jiena għandek iż-żgħażagħ għaw min jgħidlek isma' jekk huma tajbin jilagħbu ma titihom ċans biex jilagħbu. Tpoġġihom fuq il-bankina. Gotad? Iva, fimni, din tal-Mossa daqsxejn trik il-Mossa naqbel 100% li dejjem iġibu players u iġibu players interessanti, anzi iġibu żejjed players għax ikollhom ħafna minn fejn jażlu u jispiċċaw ikollhom għalihom u anke saħansitra biex jisilfu il-timijiet oħrajn. Però noqdu attentu wkoll li
qabel iġibu żejjed li speċjalment għandhom anke mal-minors għandhom 4 players ġifieri barranin ġifieri dak noqgħdu attenti għaliex mhux kemm ngħidu intallaw tfal. It-tfal itellawhom u jilabuhom ġifieri titkellem any team. Issa meta jidħol sawa u jaqbad triq u jibqa' bija bħalma fil-każ tal-Mustaqim Jake Vassallo. Daħal sar titolor baqa' jilab mhux meta nilabuhom 10 minuti, 5 minuti daħal hija bir-rispett kollu qed nitkellem in ġenerali ta' ġifieri mhux imma stabis imma kollu daħ fil-wiċċ għalija. Sawa meta plejer inti tittieħ il-konfidenza biex u l-konfidenza biex iddaħlu. Bħalma nerġa' nsemmi Jake Vassallo tal-Mustaq. Prost għalihom li tellaw huwa plejer validissmu, huwa plejer bravu, huwa plejer intelligenti ġifieri mhux ta' b'xejqiet però m'għandux ngħidu għax intellaw iż-żgħar meta bħal dak biss u mhux inġibu il-plejers issa barranin ukoll mal-minors għax imbagħad qed toħloq kontroversja jekk innifsek qed tnaqqas il-plejers tiegħek mill-minors biex tilab il-barranin, allura ma tagħmilx sensu. Dik hija ħadd ma jista' jmaqdru, ħadd ma jista' ċewe jikkontradih jew inkella. Laqt insemmu reġistrazzjonijiet u kontroversji ta' din ix-xorta. Ejja ħalli naqbdu naqra mal-kontroversja tal-ġimgħa. Gotthard li hija fuq ir-reġistrazzjoni u mhux reġistrazzjoni ta' issa ex-president ta' Hamrun Spartans Joseph Portelli. Taħseb li l-MFA għamlet sew li ma ċettax it-talba li jirreġistraw il-Portelli bħala plejer? Jiena nerġa' issa qed nirrikorri għal punt li qadna qabel, jien naħseb jiena għall-MFA iktar gwaj, iktar problema illi tara din il-biċċa xogħol tal-barranin milli noqogħdu neħlu fuq din il-ħaġa, illi ovvjament ma ndaħlu ġista barranin biex nagħtu ċans li żgħażagħ tagħna biex niftehmu, iktar problema dik milli problema li Joseph Portelli għamel ħafna ġid għal Ħamrun. U li ma kienx hu kulħadd jaf il-Ħamrun mhux qegħdin hemmhekk. Issa jiena personalment nara xejn ħażin b'dawn l-affarijiet dan mhux ħaġa li ta' kuljum mhux ħad toħloq xi president kbir għax għamilt hekk, speċi dan li ma president bil-Malti pur issa jiflaħ jirreġistraw biex jilgħab 5 minuti logħba. Is-sens li mhux ħad toħloq xi president kbir, dan alright forsi l-MFA ħasbitha mod ieħor ta' ġifieri mhux qed nidħol fl-ebda mertu forsi l-MFA kellha punto di vista differenti mill qed ngħid jiena biex niftehmu, però fil-verità kif qed ngħidu, Joseph Portelli għamel tant ġid għal Ħamrun, wassalhom fejn wassalhom, issa alright, xaq forsi jidħol jinnaf biex jagħmel president għalih whatever li jgħid li jilgħab fi premier whatever imma għalija personali nara li m'hemm xejn ħażin. Issa ħafna minn nies taf kif aħna Malta, ħafna minnu favorik ħajjgħid alright, minnu kontrik ħajjikkritika u jipprova jwaqqa. Għalija imma fil-verità jiena kif naħsibha xi ħaġa ta' ġid, mhix xi ħaġa ta' xi ostakli jew xi ħaġa li ħad tagħmel xi ħsara lil xi ħadd. Dan kollox bil-merti tiegħu għamelu. Ola jiflaħ jilgħab 5 minuti, jien ma nara xejn ħażin. Issa kif qed ngħidu, ma nafx l-MFA xrati u forsi naf forsi taħseb li forsi ħanwaqqgħu il-futbol ma nafx ħafna kummenti tibda tisma' ma fil-verità jiena hekk naħsibha. Mela, Renato, biex anki nagħlqu wkoll il-kapitlu BOV Premier. Il-ġlieda fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Min taħseb li finalment ngħidu se jirnexxielu jmur għall-playout bejn Zebbut Rangers, Santa Lucia u Pjata Hotspurs. Inti taħseb li l-ġlieda ser tibqa' bejn dawn it-tlieta jew għalissa ma sax lokku sajrin sirdu nnefsuhom fil-kredu? Is-sajrin forsi le, ma marsax lok naħseb hemmhekk qegħdin. Marsax lok għaddew minn perjodu tajjeb, imbagħad jerġgħu għaddew minn perjodu naqra l-ewwel hemm ħażebbut kif qed ngħidu rebħu logħba oħra. Bira parti rabħu kontra Ħamrun, dal-aħħar nsejt ma' minnax tant nara lobby ta' challenge li koral tal-Premier li ninsa l-dana. Santa Lucia. Santa Lucia, dak għalihom mhux 3 punti jisħu 6 daw. Eżatt, infatti nkonfront dirett. Ifhimni, jekk tieqa' klassifika hekk, ikunu ħażebbux. Ma jiena xorta ndaħħal naqra l-Marsa Xlok fil-kredu magħhom, nemmel ħażebbux forsi
ma nafx għamlu xi akkwisti, tarom jilagħbu l ħaġa ġifieri. Issa f'Jannar, probabbilment jistudaw iżjed. Ġifieri ma tistax tgħid huma li jridu il-konfronti diretti ta' bejniethom iridu jirbuhom. U jekk irnexxilhom biġibu punt jew tnejn kontra Gżira, Birkirkara, Hibs u t-timijiet l-oħra, ovvjament dawn jiswhom mitqlu deb. U speċjalment jekk ma xokk, tgħaddi minn perjodu ħażin jew inkella tnaqqas il-punti wkoll twaqqal punti. Kif qed ngħidu fadal 24 punt, 24 punt għal 5 hemm ħafna. Punti ġifieri ma ninsewx ukoll imma li t-tielet irid jilgħab mat-tielet tal-Challenge League. Ġifieri mhux għax ġejt it-tielet inti salvajt. Esattament, u anki ġenerajna stanzi fejn it-tim tal-Premier li jmur għal-playoffs jiġi relegat. Sant'Alġija, per eżempju. Sant'Alġija bekk kienu talaw bil-playoffs u rebħuma. Hija taqtija Loba, tista' tmur kull naħa. Għan nitkellmu fuq il-Challenge League, ġifieri għan nitkellmu sewwa fuq, ġifieri tinduna li hemm bilanċ bej l-aħħar tlieta, l-aħħar erba' u Challenge League jikkompetu flimkien. Allura xorta nemmel hemm differenza bej Premier u Challenge League. Ma ninsewx li fl-aħħar logħba ma jistax jiġu utilizzati iktar minn 4 players barranin. Ġifieri meta inti tkun b'dorita b'7 titnaqqas tlieta f'dik il-logħba, ġifieri u dik do or die. M'għandekx fejn iddur. Din Marsa Xlok żejtu żebbuġ ta' dal-weekend għalija jekk titlef Marsa Xlok tidħol sew. Bidro naħseb iserħu rashom sew Marsa Xlok, bidro jew jekk jirbħu fl-opinjoni tiegħi. Ma tfadal. Tfadal. Kollox jista' jibda kemm fuq u kemm isfel. Però naqbel miegħek naħseb Sirens. Sirens u miktar sodi anke bħala tim rajthom jilgħbu dis-sena. Naqbel miegħek. Naħseb huma naqsodi kienu avventurati li tilfu xi logħbiet. Imma naħseb l-iktar tim mill-erba' li semmejna l-iktar tim saħħtu ġifieri naħseb l-iktar tim. Issa mbagħad statistika mhux billi tgħidha u on paper tittarhom fil-ground mbagħad fil-ġurnata. Tajjeb wis, mela, grazzi Renato, immorru għal-waqfa oħra ta' riklami, ibqa' wana għaliex fit-tielet parti tal-programm ser nitkellmu fuq il-BOV Challenge League kif ukoll fuq l-Elizabeth Amateur League għal daqstant. Ibqa' wana waqfa żgħira, il-programm ikompli wara dan. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li ser tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija.
Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merba lura għat-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien miegħi Antonello Abela u l-mistednin li għandi l-lejla li huma il-coach u l-opinjonista Gotthard Conti, l-speaker tal-Istadium Nazzjonali Martin Attart il-Memem u mal-ġurnalista tal-MFA Match Center Renato Vella qegħdin nagħtu naqra ħarsa lejn dak kollu li għandu x'aqsam mal-futbol lokali. Irċevejna wkoll xi messaġġi mingħand Martin Dejnoff li xtaq iselli għal Gotthard u għal Memem. Martin Dejnoff illi wkoll niftakruh bħala plejer ma' diversi timijiet għaw Malta kif ukoll jibgħat iselli għalina l-kollega ġurnalist Robert Busuttini li wkoll minn hawnhekk nixtieq insellimlu u nirringrazzjah tal-li wkoll il-lejla sab iċ-ċans biex jidħol u wkoll jisma' dak li għandna xi ngħidu. Aġġornamenti mill-Darts Premier League, Nathan Espinel jirbaħ 6-4 kontra Gerwin Price għal daqstant is-semifinali tal-ewwel lejl tal-Premier League huma Dimitri Van den Berg kontra Michael Van Gerwen u Chris Doby kontra Nathan Espinel li personalment naħseb ma kienux is-semifinali illi kont qed nistenna li se nara, imma is-sabiħ tad-darts huwa wkoll li jekk tiġik serata ħażina kompetizzjoni bħal di jistista' wkoll tiswik qares u tajb ukoll li naraw anki uċuħ ġodda illi wkoll jikkompetu mal-elit tad-darts mondjali. Coppa Italia, Juventus wieħed, Lazio xejn bdiet it-tieni taqsima. Mark Xkembri ser jkun qiegħed jaġġornana fuq dak kollu li jkun qiegħed jiġri ġewwa l-Allianz u nibdew issa t-tielet parti tal-programm tagħna fejn qabel xejn nagħtu naqra ħarsa lejn il-BOV Challenge League naraw naqra l-klassifika anke bl-għajnuna ta' diversi grafiċi illi għandna. Is-sitwazzjoni fil-pool tal-promozzjoni bħalissa tara l-Slima Wanderers b-53, Nashar Lions 45, Zejtun Corinthians 34, Tarxin Rainbows 33, Melita 30 u Zurri 29, fil-waqt illi il-pool tar-relegazzjoni attwalment qed tara lil Swieqi United u Luxor St Andrews b'28, Fgura United u Marsa b'27, Lija Athletic 23, Imqabba 21, Attart 20, San Juan 19, Rendi 17, Marsa Scala 16, Imtarfa 14 u Vittoriosa Stars jalqu il-klassifika b'13 il-punt. Mela, Renato u Martin, ħajkolli nibda minkom. Wieħed partitar ta' slima. Jibda Renato, x'huma qegħdin l-ewwel? U li ieħor ta' Nashar Lions. Moli mumkin nsaqsikom jekk intom sodisfatti bl-andament tal-kampjonat, għax naħseb li anke d-distakki qegħdin juru dan. Xtaqtu ftit kummenti minn għandkom? Ejja Martin, nibda inti. Mela ħanibda jiena.
Jiena kelli ċertu bizza xis-sena l-oħra n-naxxar għamilna l-ewwel round brillanti, u mbagħad it-tieni round flopjajna u spiċċaw qabżuna marsa xlok bil-konsegwenza li tela huma kienu. Literalment fl-aħħar ġifieri tal-lig kienu ġew minn vantaġġ, ġifieri mhux qed Kienu ngħidlek ġabu wara ġifieri x'niftakar li l-battalja propja kienet bejnkom u bej ir-rivali l-kbar l-oħra tagħhom taż-Żejtun. Is-sena l-oħra wkoll, però mbagħad daħlu marsa xlok minn wara, bil-bidu ta' klassifika kienet Pembroke li kienu ħarbu. Naxxaru Żejtun u marsa xlok xi 5 punti wara, ġifieri mbagħad ma' żmien waqgħu it-tnejn li huma Naxxar u Żejtun u daħlu marsa xlok. Ġifieri kienet naqra niftakar konna xi wara l-ewwel round konna xi +9 of relegation, ġifieri, però dit darba tidher li l-istorja hija differenti, kien hemm changes fit-team fis-sajf, speċjalment nbidlu barranin u nbidlu ċertu Maltin, ġifieri it-team kellu ċertu iktar saħħa, ġifieri anka f'Jannar in-Naxxar għamlu kampanja akwisti li hija tajba ħafna, ġifieri ġabu l-left wing insejġ ismu il-Clive Andikun li kien mal-Gżira, ġifieri li huma players sajbin. U jidher li bdejna, ġifieri bdejt nibżax tlifna ma' swieqi qabel inqasmu l-punti, qabel inqasam ir-round u mbagħad ġejna droma Żejtun li tilfu l-iskwadra kollha, ġifieri bdejt ngħid arax ġejja da, però għamilna logħba tajba ħafna last week ma' Tarxien u għalija kienet rebħa li turi lin-Naxxar ħajmorru Premier, ġifieri jew hemm ċans li jmorru Premier biex ma nibqa' fuq il-da. Eżatt, dik il-kelma. Regarding Sliema ma jixraqilhom xi labu challenge li jkun ġifieri għalija ħaqhom li jkunu hemm. Avolja l-ewwel logħba Naxxar Sliema għamilna logħba baxra kien għadu s-sajf ġifieri literalment kważi għaddit sena minn dak iż-żmien. U konna ta' sa' interessant nara Naxxar Sliema tkun naħseb logħba sabiħa meta jilagħbu bejnietom, però Sliema jidher li ħajirbħu lik ġifieri biex xieraq jiena Sliema il-mammi minn ta' Sliema sew naqra nħobbhom ukoll ftit żgħira, ġifieri għandi naqra bajas ukoll. Però it-taqtija tidher li ħadd iktar fir-relegation li hija l-iktar ħaġa stramba kemm il nara futbol. Qatt ma rajt klassifika fejn jinżlu 600 jiena. Ġifieri għalija xi ħaġa reali, mhix normali. Għalija vera kienet xi ħaġa ta' emerġenza li saret biex jinbidel xi format tal-lig, però mir-relegation ta' challenge li kmijax normali, ġifieri iż-Żurri għamlu effort u salvaw qabel u għamlu lik ta' vera, laħat ma stennijom. Iż-Żejtun kellhom ċertu problemi u ppuxjaw il-Melita l-istess, ħaqhom proset li qegħdin hemm u għandhom ovvjament nursery tajba, ġifieri u fl-opinjoni tiegħi ħadd tkun bejniethom għat-tielet post bejn Melita u Tarxien li Tarxien għandhom skwadra tajba wkoll. Ġifieri dik hija naqra reżumi minn naqra li rajt jien, ġifieri opinjoni neutrali tiegħi fuq il-neutrali, mhix neutrali 100%, imma din kun oġġettiv. Renato, bla dubju li d-dominju li qed tagħmlu fil-challenge li bħalissa huwa naħseb l-ewwel pedament tal-Sliema Wanderers li naħseb id-dilettanti kollha tal-futbol Malti jixtiequ li jaraw li terġa' tkun qiegħda tiġġiela tal-lururi fil-futur qarib. Lo ħaġa ħanibda ħankompli ma' Martin ngħid fuq in-Naxxar. Fuq in-Naxxar jekk tara d-distak bejnhom u bejn iż-Żejtun huwa kif hemm il-Ħamrun. 11 punt jiena nemmen li Sliema u Naxxar ħajkunu dak il-ġistimijiet nista' nbassal li ħajtilgħu fil-Premier Division is-sena d-dieħla. Ovvjament, issa bejnietna, niġġieldu bejnietna għal ħbiberija ma ħajkun champion. Xorta diffiċli Għandna l-vantaġġ, għandna 8 punti vantaġġ, imma
jekk toqgħod qisu mbagħad iż-żejtun li bħalissa din b'34 punt u fadalt minn logħbiet u fadalt minn 8 logħbiet, jekk is-sima jiġu 8 drojiet ukoll ma jħunix iż-żejtun, jiġifieri prattikament is-sima jekk minn daw 8 logħbiet toħodhom kollha drojiet bil-patt li iż-żejtun jirbħuhom kollha ġifieri jiħlaw. Li għandek sabiħ is-sima ħanit favoristi ma nkun ovvjament jaf kuħat jaf nisa porter bil-tassima u għet munna rom u koll. Is-sima preparajna minn daz minn sena blura. Meta konna nafu li kważi memx tama illi it-tim ħaj salva. Mela xamna bdejna irramu zazax naraw nistaw nġibu players, ġibna Jean-Claude u koll ma t-żejtum bħala center forward biex jibda jingrana u kol ma' tim. Baqaw ħafna players u kol bħal Mark Sherry, Edmond Tadus b'esperienza, players zaza bħal Jake Engerer u Gabriel Aquilina, u Mark Anthony għadu ġdijt u kol, Altumi u kol bħala goal. Aquilina u kol, Leiden ġibnija u kol. Akkwestajna, għamilna akkwistajja bħala coach u kol il-Paul Zammit, li beda jaqqad it-tim kif ridu, u meta ġejna fit-Challenge League, ovvjament, kif qed nintizhom taqajk mal-art ma rebħa wara rebħa, u s'issa nistenejt li għadna l-unika tim li għadu laqas 3 punti, mhux ma 3 punti, ma tlifniex logħbu. Ma ġejna ġiex żewġ drojiet, jiġifieri, li nagħmel is-sima u naxxar ħajkunu da. Issa il-mistoqsija hija din. Min sa jkun dak it-tielet tim li ħajlab? Mela, hemmhekk qiegħda kull ma għandek minn żolieqa għandek 29 punt. Għal 34 għandhom iż-żejtun li qegħdin it-tielet bħalissa. U ż-żejtun nafu bit-transazzjoni tagħhom ġara u ma ġarax, bidlu t-tim bidel il-President li ma nifhimx jiġifieri jitlaq il-President u jaqgħad tim san iż-żejtun jien nemmel għandhom coach tajjeb li Doros Kananam. Kellhom proġett għalina kienet tkun battalja sal-aħħar ma' Naxxar kieku baqgħu. Mhux ma' Naxxar biss anke mas-sima. Però slim jisom inqataw mal-ewwel iż-żejtun u Naxxar kienet ħaterġa' tkun sfida interessanti qabel ma Skun ma kienx ikun hemm dak id-distak kbir. Jista' jkun. Ma kienx ikun hemm distak kbir, jiġifieri. Żejtun tilfgħu il-lobiet lejn Diċembru li wkoll qatawhom fl-eqqel ta' dik il-kriżi. Ma daw żarmaw it-tim Antonello, dikket li xjolik kellhom problemi. Meta tibda ta' biżżar mbagħad ifhimni, trid tistenna bħal medna l-coaches ġdid, players ġodda żgħar, jibdew daw beda ġej it-telf. Meta jibda jiġi t-telf u ħadd jirbaħ, inti tibda taqqata. Ġifieri, issa rridu naraw hawnhekk dik il-mistoqsija, ma ħajspiċċa t-tielet. Dik il-mistoqsija. Lejna fuq il-first dis-sena fimni is-sliema nefqu ħafna flus u kellhom baġit qawwi ġifieri kif qal Renato bdew jibnu mis-sena l-oħra ġifieri semmew ħafna players li għandhom ħafna esperjenza ta' Premier ġifieri plus żgħażagħ interessanti ġodda li ġabu ukoll għandhom baganin tajbin ġifieri s-sliema mhux tab xejn qegħdin hemm ħanejdu hekk ġifieri. In-Naxxar l-istess u n-Naxxar ilhom jibnu ukoll ilhom jippruvaw għandhom ħafna players esperjenza għandhom barranin fost l-aħjar barranin għax dik importanti wkoll biex ovvjament titla' irid ikollok barranin li jagħmlu d-differenza. Prattikament jiena Sliema u Naxxar huma bla dubju l-aħjar. Mbagħad kien hemm Żejtun li kienu jikkompetu magħhom, però ġara li ġara u żarmaw it-tim. Tarxin għandhom tim mhux ħażin ukoll, għal-first ukoll għandhom players ukoll ta' esperjenza u għandhom ħafna minnhom ukoll kienu Premier. Il-bqija mbagħad nista' ngħidlek li minn Melita l-isfel sa isfel net ma tantx hemm differenza. Id-differenza jagħmluha biss il-barranin jew nkella dak l-individwi barranin li forsi jew kollhom bħalma kellhom iż-żurriq barrani li jkun naqra mhux ħażin u jiskorja iktar milli jiskorja ħafna gols ma ngħidu hekk. Dak prattikament hija timijiet l-oħrajn kollha jistgħu jagħtu logħba xulxin u on the day jerbħu anke finna l-aħħar 12 ġifieri. Fil-fatt ħoġġi għandna
għanna kompetizzjoni miftuħa n-nisfel fil-playouts. Taħseb li għanna nistennew xi sorpriżi fl-aħħar sitta? Fimni ħanejdu mill-li għal-isfel ġifiri l-sissa jider l-swieqi Luxol, Fgura u forsi naqra Mars għandhom dik naqra edge ta' ġifiri, edge fuq l-oħrajn. Però mill-li l-isfel kollox għadu miftuħu għad baqa disa lobiet biex niftemu dan terbaħ ġiex lobiet titla 6 punti titaqbess 3-4 timijiet u titlef 2 ta' hemm taħt ġifieri prattikament għadu kollox miftuħ. L-iktar li hemm naqra f'difkultà huwa huma l-Birgu u l-Imtarfa u l-Żied. Huma qegħdin l-aħħar ovvjament. Ma anke mill-prestazzjonijiet tagħhom jidher li prestazzjoni taswieqa kienet tajba ħafna waħed mit-timijiet li ġejna nadru magħhom istima u tagħna battikata kien fl-aħħar sekonda konna minn taħt jiġifieri aħna. St. Andrews nafu x'nerċi għandhom u mexxin minn Brian Sajdu u dan il-Fgura għal naqra mamluwix ukoll. mal-ewwel sitta fil-żurriq. Il-Marsa naħseb huma stabbli kif qegħdin u mbagħad. Dawk l-erba' Renato naħseb tal-bijin ta' swieq St. Andrews. Naħseb dak hija l-Marsa u anke kważi lija ta' anke kważi lija. Ma 23-20 3 punti hemm. Iva, imma xorta nemmen li ħallija. Għandhom tim aħjar naqbel miegħek hija. Naqra żgħira mhux ħafna, ma ifhimni, dabbat il-partiti tittirbaħu. Mari kif għatqabelu. Telfa waħda tiġi l-isfel. Mux jekk, kif għed darba 2 tiġi jem fuq, titlef 2 tiġi jem isfel, pero minn ħallija l-isfel kolħat għadu fit-trabil. Ħallija kif għed n-nejdu kol, jiddependu ħafna minn player u minn jimma. Fattu għadġalom u għadu ħarta kbira, kważi ma rabħux loba minn għajru, issa forsi ħarġa jidħol u jħet jgħid imma kif għed n-nejdu minn daw timijiet isfel kolħat għandu dak il-player li forsi jgħamil differenza. Għajmarru l-fuq jew l-isfel. Imqabbar ebħu d-derbi mal-Erend il-ġimgħa l-oħra ġifieri kapaċitihom boost. Żgur dik boost kbira hu. Ħafna diku, mhux hekk. U tafaw jgħid kriżi żjiedu. Għandna dokument minn għand Brady Buġeja fejn qed jgħidilna minkejja taqlib fl-amministrazzjoni inna x-xahar dejjem kienu sodi fiċ-challenge li f'dawn l-aħħar 5 snin. Ejja, le, bħala kummissjoni. Tiegħek mema. Ħabib tiegħek da, iktar mill-ħabib tiegħek. Brady. Ilu ma narax, għamilna żmien. Anka jien ilu ma narax. Wieħed mill-followers il-ewwel tal-paġna li wkoll nixtieq insellimlu l-Brady. Il-kollega tiegħi. Inna x-xar sfortunatament bħala klabb jiddispjaċini ħafna li tipo bħala tim jiena kuntent bil-klassifika imma bħala klabb sfortunatament għala wisq mewċ, ilna nistennew għal-grounds minn twil, mbagħad ħadulna l-kazin li kienet l-qalb u r-ruħ tan-naxxar. Ġifri dan affettwa anke fl-attendenzi sfortunatament vera diżappuntat bl-ammont ta' nies li jkun hemm qabel kien ikun hemm dik iktar. Issa forsi tsunami kelkom. Sfortunatament ġifri jiena nammira, però wiċċi minn qudiem ngħid li hemm kumitat kollha nies ġodda minn li qatt ma kienu fleri ta' Premier oħra, ġifieri daw għalihom in-nies il-ġodda li għadhom pjuttost żgħażagħ fil-kumitat jagħtu ħajjithom għall-klabb, ġifieri imnellem huma ġifieri fuq mod volontarju u ngħid grazzi wkoll lill-Omar Borċu, ġifieri użam il-klabb fuq saqajh u apparti dak li ta' bħala gowler, issa l-lum il-ġurnata iktar dirigenti ġifiri bis-saħħa tiegħu. Għandu l-esperjenza Omar ukoll. Jgħin il-klabb bżonn fuq saqajh, però on a long term basis fortunatament inna xaran bħala ħafna klabb ġo Malta għandu bżonn jibni iktar pedament sodi u mhuwiex faċli li il-kumitat biss jgħin biex ikun hemm long-term successful story bil-Malti. Ġifieri, għaxar nħobbu ma xu għarraħal tijaj, pero tkun oġġettiv u tara naqra on a long term xie. Omar jaqadhom il-players anka ġili rajtom wara l-logħba tagħhom jibqgħu hemmhekk jiklu pizza. U hemm maqda kbira bejn il-players u ħafna players jidu jiġu man-naxxar għal dik ir-raġuni għax il-players maqudin. Ġifieri, imma inti titħares long term u hopefully ma jkollniex biss promozzjoni għal Premier, ma jkollna xaqta dawl fejn jidħlu
iktar forsi l-ground, forsi kun hemm speċi ta' każin, kun hemm Jalla interess kolkom mill-mexxarin każin in ukoll. ġenerali. Abilitaw. Mela, l-aħħar ftit minuti niddedikawhom għal kampjonat Easy Bet Amateur League. Naraw naqas situazzjoni li għandna bħalissa f'sezzjoni A, Sengli Athletic 37, Zabbar St. Patrick 35, Mġar United 32, Kalkara United 24, Birza Burġa St. Peters 22, Ormi 19, Xera Tornado 17, Santa Venera Lightnings 11, Melita 10, Pembroke 9 u Taxbix 1 fil-waqt illi fis-sezzjoni B Imsida St. Joseph 27, Rabat 26, Ħalarawr 22, Luqa St. Andrews 21, Kirkop United 20, St. George's 16, 10 15, Siġiri 8, Dingley Swallows 6 u Imdina Knights 5. Għawna kider li fiż-żewġ sezzjonijiet id-diskors għadu miftuħ. X'għandna nistennew minn daw il-kampjonati li jinsabu fl-aħħar battuti ta' l-ewwel fażi tagħhom. Renato, Gotthard, Martin. Ħanibda jindissa d-darba li naraqjina. Naħseb sezzjoni A għandek Lisla u Ħażabbar u l-imġara din jiġġieldu bis-seri ta' naħseb Lisla huwa naħseb l-aħjar tim segwejthom naqra sajra ma naħsebhom ma l-aħjar tim naħseb mbagħad id-distak mir-raba post l-isfel naħseb ħajkunu dak it-tlieta li jikkonċentraw bħala promozzjoni, speċjalment Lisla u Zabbar St. Patrick's jiġifieri. Min-naħa section B mbagħad hija storja differenti, għax kważi għandek sa 5 post ta' Kirkop qegħdin hemmhekk ukoll biex jispiċċaw it-tielet post tal-laqas. Dil-ġimgħa għandek ħafna lobbies interessanti wkoll. Waħda mill-lobbies żgur li niftakar hija Rabat kontra Araraw jew Gargur kif tgħidulu li xaħat minnu ħajwaqqa puntu jistgħu jiggwadanjaw ukoll Luqa u Kirkop. Anke l-msida l-msida ma ħalluqak jew ma ħall Kirkop emisshom. Jiġifieri ħajkunu konfronti li dal-weekend ħajkun ħafna interessanti, ħajkun ħafna interessanti li minn sa jitla minn dis-sezzjoni ħatkun naqra ambizzjuża, ma naħseb li milli ftit li rajt jiena l-Msida u r-Rabat huma naħseb l-aħjar ġistimijiet li rajt, speċjalment ir-Rabat huwa klabb glorjuż ukoll, rama biż-żgħażagħ veru baqa' nieżel mill-Challenge League u ilhom naqra snin ukoll issa fil-Amateur League fjaqgħu wkoll. Imma irkupraw ir-Rabat biż-żgħażagħ li għandhom u anke l-Msida veru ramaw bi plejers iktar anzjani mill-plejers żgħażagħ, imma naħseb l-aħjar ġistimijiet huma dak imma kif qed ngħidu il-Gargur u Luqa u forsi on the outskirts Kirkop ikunu hemmhekk ukoll, imma naħseb l-opinjoni tiegħi Msida u Rabat ikunu promossi. Biex ukoll wiġbu il-Brady fil-fatt iva jista' jkun li wieħed bejn Sengli Zabbar jew Mġar ma jiġix promoss il għaliex il-champion ta' kull sezzjoni jiġi awtomatikament promoss fiċ-Challenge League ta' sena d-dieħla. Imbagħad mit-tieni t-tielet il-raba u l-ħames jikkwalifikaw għal. Komplikati hija għal-playoffs. Il-playoffs, dawk. Naqra komplikati. Ma għandek tagħmel interessanti ju. Eżatt. Xorta nemmel li għandhom tim biżejjed li jistgħu jikkompetu ġifieri. St. Patrick's naħseb huma l-iktar tim sod wara Sengli ġifieri, opinjoni tiegħi. Ilhom jarmaw biex jitilgħu jerġgħu St. Patrick's mhumiex tim ġdid anke fil-Premier jew fil-Division dak iż-żmien kienu wkoll. Mark x'Kembri qed jgħidilna sfortunati għaliex dejjem qed jinsertaw fl-iktar sezzjoni ibsa. Gotthard il-kummenti tiegħek jogħġbok. Ekku għalkemm kif qal tajjeb Renato, għalkemm jien ma tantx insegwi ħafna dan il-kampjonat, però jidher li f'sezzjoni A iktar interessanti wara li hemm Sengli Zabbar u Mġar, it-tlieta li huma rridu
jew għalmenu fil-bidu xtaqgħu jitlgħu bis-saħħa, ġifieri l-lan prinċipali tagħhom kienet il-promotion, ġifieri għattu tri-kosti. U l-oħrajn ovvjament mbagħad mill-Kalkara l-isfel, anke l-Kalkara da ġifieri l-Kalkara ukoll mill-insegwu xi ftit ukoll li xtaqgħu ukoll jagħmluha jitilgħu ukoll, però milli jidher il-ġdida ħatkun bejn l-Isla, Żabbar u Mġarr, ġifieri u kif qegħdin naraw l-Isla huma l-aktar favoriti u l-aktar konsistenti. Minnaħa l-oħra sezzjoni B milli jidher l-imsida l-aktar li għandhom ħeġġa biex jitilgħu, mela għaliex Rabat għalkemm qegħdin it-tieni ma kienx l-objettiv primarju tagħhom li jitilgħu, l-objettiv kien li jżommu hemmhekk li jibnu skwadra ġdida, ġifieri peress li għadhom kif jaqgħu u allura nara lina l-imsida jibqgħu l-aktar favoriti. Tiżix ukoll li il-Challenge League nitkellmu rigward ir-Rabat biex titla' timbagħad speċi tarma biex iżżomm, irid tkollok ġib il-barranin, irid ikollok daqsxejn pjanu struttura u ir-Rabat forsi naħseb jiena milli nara u milli nisma' mhux daqshekk lesti għalija. U l-oħrajn ovvjament kważi ma tantx laqqas hemm xi ħeġġa kbira anke timijiet bħal ħalluqa l-istess għadhom kif waqgħu. Kirkop dejjem kunu hemm dal-aħħar jabu xi ftit però xejn ta' barra minn hawn li provaw li tlgħu laqqas. Gargur l-istess, Gargur għalkemm forsi tjiebu xi ftit però m'hemmx dik il-ħeġġa dik l-almu li jitilgħu. U kif qegħdin ngħidu l-iktar preferiti u l-iktar suscettibbli li jitilgħu huma l-imsida f'sezzjoni B. Għawek disappunt huwa l-St. George's, ġifieri. Problemi amministrativi naħseb ukoll. Iva, infatti bdew tajjeb. Imma di ridu, kena fuq futbol in ġenerali, mux għankomplu fuq il-data ġifieri, imma din il-president jitlaqgħu t-tim jisfratta ma taġobni xejn. Sfortunatament dik hija waħda mill-ikbar problemi tal-futbol Malti. L-amministrazzjoni tkun sodu, jekk ma jkollokx amministrazzjoni soda, ma jkollokx. Amministrazzjoni huwa grupp, mhux individu. Ija, ma l-individu. Il-President spiċċa kollox, kien hemm il-Marsa, kien hemm il-Żejtun, qed nsemmu l-St. George's, nsemmu ħafna timijiet li. Jien ma nafx, jiena ħanejdlek jiena fuq l-Amiċel League ma nsegwihx għandi xi ħbieb jilagħbu, nisma' ġiel insegwi l-klassifika. Pero jiena nixtieq li min jitla mill-Amiċel League ikun lest għaċ-Challenge League, ġifieri jkollu bażi tajba bħala kumitat u bħala players biex ikun lest li jolli l-livell fiċ-Challenge League, ħaġa li mhux dejjem issir sfortunatament. Li nieħu gost nara klassifika li fl-ewwel 4 postijiet, fl-ewwel 2 postijiet ta' żewġ klassifiki rispettivi għandek Senglea Żabbar, Msida u Rabat li kollu ma klabs ta' ċertu esperjenza, ċertu stoffa fil-futbol Malti. Tieħu gost li timijiet bħal forsi jerġgħu isibu da. Bħalma da jiddispjaċini eżempju nara l-Ormi fis-sitt post li huwa mill-ikbar irħula ta' Malta għalli huwa klabb li jxlaqlu l-Kampjonat Premier. L-istess tim bħal Mellieħa pereżempju li għalli għandu faċilitajiet mawx bħalhom Malta, ġifieri għandu dejjem kellhom nerseri tajba jinsabu f'dik, ġifieri huma affarijiet li sfortunatament nkun nara dat-tip ta' klabs li kun nixtieqhom imorru aħjar. Però huwa sabiħ li nerġgħu naraw il-imsida fiċ-Challenge League, klabb li ġor miegħu ammont ta' supporters u li jħobbu lil klabb. Fimt? Tibidlu naqtim ukoll imsida x'issa. Bħala tim naf li għandhom ħafna players esperjenza. Pero naħseb li għandhom nerseri wkoll, ġifieri ma nistax nitkellem fuq tim għax m'għandix idea eżatt nkun onest. Però ġast naħares lejn il-klassifika nitkellem. Għansemmi ħadding li wkoll li kienu xi darba kienu premier ukoll. Ukoll li jagħmlu sena premier. 6 punti biss ġifieri taqbel tal-aħħar ġifieri. Dina għadhom ġodda rajtu. Mela hemmhekk qegħdin. Mela sa dan it-tant ukoll daħlilna aġġornament illi jirrigwarda il-Miners fejn l-Isla rebħu il-konfront tagħhom minn sezzjoni D4 b'xejn ma' Zurriq, grazzi wkoll il-Owen Abela li ser ikun qiegħed jingħaqad mat-tim tal-Kamra Sportiva ukoll bħala korrespondent fuq futbol lokali
iktar fejn jidħlu l-miners illi aħna wkoll modestament parlando nistgħu ngħidu li aħna l-uniċi li nagħtu aġġornamenti regolari ta' dawn il-kampjonati taż-żgħażagħ. Biss l-ewwel qed nirringrazzja lill-panel illi kellna Lejla, Martin, Gotthard u Renato, grazzi wkoll il-Mark illi għaddilna u l-Owen illi wkoll aġġornawna b'dawn ir-riżultati, kif ukoll grazzi l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks, l-sponsors uffiċjali tal-programm il-Kamra Sportiva. Niġu issa biex nagħtu naqra ħarsa wkoll lejn x'inhuma il-programmi illi ser ikollna matul din il-ġimgħa illi ġejja. U għada f'xi ħin fil-għaxija ovvjament titlaq l-analiżi ta' Juventus Lazio x'għandija rekordjata min-naħa ta' Mark Xkembri illi ukoll il-YouTuber Juventin tagħna li se jkun qed jgħidilna tiegħu fuq il-logħba reazzjoni għall-logħba Juventus Lazio mill-Koppa Italja bħalissa Juventus għadhom wieħed xejn minn fuq. U mbagħad nhar it-tnejn programmi li naħseb ħafna minnkom se tkunu qegħdin tistennew il-programm Mix Zone xandira rekordjata fejn l-ewwel ser nisimgħu il-Jude Kawki jitkellem fuq il-logħba Manchester United u Crystal Palace, immorru għar-reklami u mbagħad il-pjatto forte della serata Inter Milan. Ir-reazzjoni tiegħi u tal-ħabib kbir tiegħi Clayton Zammit iċ-ċomba li se nkunu qed innaddu l-kummenti tagħna lejl u l-għada ta' Inter Milan. Clayton ikkonferma li ħajkun qed jagħti l-kummenti tiegħu b'mod irrekordjat, jiena probabbli nidħol live għal dana id-derbi. Qabel xejn, qed insemmu d-derbi ta' Milan. Martin supporter ta' Milan, Gotthard supporter ta' Inter. 30 sekonda fuq id-derbi, jibda Gotthard għax l-Inter home. Nibda jien? Gotthard għax l-Inter home. Ibda Gotthard. Ifimni, partita tkun tajba żgur u derbi dejjem derbi u bħalissa l-Milan mhux għaddejjem minn mumenti ħżiena, forsi l-Inter qegħdin xi ftit aħjar u nemmen li għandna nerbħu. Martin. Kif ġiet l-istorja hija ħaġa diffiċli, però jekk nirbħu għandha tkun il-lifeline li forsi noħorġu minn dil-kriżi kbira li dħalna fiha. Ġifieri hija fl-istess ħin jiena qalbi naqra maqtuha, però hija opportunità biex il-Milan toħroġ mill-kriżi. Għax it-tim huwa rikonoxxibbli bħalissa, ġifieri jekk jilagħbu kif inhom qed jilagħbu żewġ timijiet m'għandux ikun hemm storja, però forsi derbi dejjem derbi u kapaċi Milan jieħdu din l-opportunità ma tantx jiena qalbi qawwi at this point, to be honest. Brady Buġeja li jixtieq jgħaddi messaġġ li iktar li ċomba mal dan messaġġ irid imur. Din ix-xandija issa tkun live tad-derbi mela rekordjata. Ċomba, l-udjenza qed tistennik prattikament. Iċ-ċensura problema. Diġà għamilna programm wara s-Super Cup u ma kienx hemm bżonn tebda ċensura, ma live differenti ċomba neħdu pjaċirek it-tnej fid-disa forsi tibdel femtek u tidħol magħna live. Żgur li mhux jien biss iżda anki is-segwaċi tagħna jkunu qegħdin jistennew dan il-kummenti. Inkomplu il-palinsest tagħna għal din il-ġimgħa l-erba' fid-disa u mbagħad ikollna xandira rekordjata ta' reazzjoni ta' Mark Xkembri għal logħba Salernitana Juventus. U mbagħad il-ħamis bħallum ġimgħa fl-istess ħin jirritorna l-programm Botta u Risposta fejn se nkunu qegħdin nipprevedu it-tazzi Ewropej. UEFA Champions League, UEFA Europa League u UEFA Europa Conference League għandna żgur konfermati il-Lazio Club Malta u l-Bayern Munich Supporters Club Malta li se jidħlu għal dan il-programm. Qed nistennew konferma mill-Supporters Club ta' Real Madrid, nisperaw illi dawna jaċċettaw l-istedina li għamilnilhom. U barra minn hekk ukoll
qegħdin nippreparaw xi ħaġa ekstra li tirrigwarda l-diffikultajiet illi hemm bħalissa fil-futbol Taljan wara suq ta' trasferiment f'qir illi kellna. Għal dan il-għan ukoll Mark Xkembri illi qiegħed jippreparalna ukoll ftit riċerka biex imbagħad jippreżentaħilna f'xi videos fejn ukoll jispjegalna fi żjed dettall għalfejn il-futbol Taljan għaddej mill-kriżi illi għaddej minna bħalissa. Mela, jekk ilħaqtu dan il-programm minn issa tinkwitaw xejn, għatu sija u kwart oħra ċans u dan il-programm ikun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube li inħeġġitkom tafsu like u subs fuq il-video tal-programm tal-lejla u subscribe fuq il-channel tagħna biżgur ma titilfu ebda mill-kontenut illi nkunu qegħdin noħorġulkom b'mod ovvjament indifferita kif jgħidu, imma l-videos kollha, il-programmi kollha li ħriġna matul dawn it-3 snin issibuhom hemmhekk. Mela, kellna programm twil biss wasalna lejla aħħar mill-ġdid grazzi lill-panel, grazzi lilkom li segwejtuna l-lejla u sakemm niltaqgħu għada għar-reazzjoni tal-logħba Juventus Lazio ma' Mark Xkembri u botta u risposta nhar il-ħamis li ġej, jien Antonello Bella ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li segwejtuna u l-ġdid il-lejl it-tajjeb. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.